daqsxejn żviltà! Araw daqsxejn żviltà ta' nies! Divisiv u arroganti, hekk immeqjus minn ħafna il-kap nazzjonalista Bernard Grech li tul 5 ġimgħat ta' kampanja elettorali wera mhux biss kemm m'għandux pjan għall-futur, iżda li hu determinat biss biex ireġġa' l-arloġġ lura għall-politika tal-passat, politika msejsa fuq il-firda. Ifret u saltan bl-istil klassiku tal-uċuħ tal-passat li fl-aħħar ġimgħat irxu xtaw mill-ġdid fl-waqt li twarbu oħrajn li mhux tal-klikka ta' Bernard Grech. Tant li m'għaddietx ġimgħa mis-suffara elettorali li ma rtirawx mit-tellieqa 4 membri parlamentari u li nifosthom l-awtur tal-Manifest Elettorali Nazzjonalista Claudio Grech. Tal-ewwel verżjoni tal-manifest tal-anqas għax minn dakinhar in-nies tilfet il-kont ta' kemm il-verżjoni ħarġet u saħansitra bdiet tivvota mingħajr idea ta' kif ser jitwettaq u kemm se jiswa il-pjan ta' Bernard Grech. Il-costings tagħna joħorġu meta jkun il-waqt għaliex aħna niddeċiedu l-istrateġiji tagħna u mhux intom li huma identifikajtum qar waħda. Pjan li mhu pjan xejn, għar xempju ta' diżorganizzazzjoni li ma bħala għax minflok uża 5 snin fl-oppożizzjoni biex ħejji pjan denju ta' gvern alternattiv, il-Partit Nazzjonalista inħela fil-ġlied intern li għadu prevalenti sal-lum u li fiċ-ċentru tiegħu m'hemm ħadd għajr il-kap Bernard Grech, kap li fdat bil-poter jifret pajjiż bħalma firet partit biex ħafideħ it-tmexxija b'kompromess mad-dinastiji nazzjonalisti bil-patt li jagħmel kif jgħidulu. Fil-frattemp, warrab għal kollox il-verdett demokratiku li eleġġa il-predeċessur tiegħu Adrian Delija b'diżrispett assolut li t-tesserati nazzjonalisti. U jekk dan kien lest jarmi lit-tesserati nazzjonalisti, aħseb wara x'jagħmel bil-poplu Malti u għawċi kollu, mod speċjali b'dawk li għandhom fehma differenti. Iżda ma tantx ħalla lok għall-interpretazzjoni u mingħajr wisq tlaqliq għalinna x'jagħmel. Fl-ewwel okkażjoni li kellu qal li jrid jiknes il-kwartieri ġenerali tal-Partit Laburista u minnu jagħmel art ODZ. Dr. Grech, għandkom art identifikata? Grazzi ħafna. Għandkom art identifikata biex tagħmlu ODZ? Grazzi. Li mi l-ewwel art li ħatibdew biha? Ħanibdew mill-kwartieri tal-Labor. Ma naħsibx li hija risposta denja din. Dikjarazzjoni li kieku saret bil-kontra kienet anqal lil xox tal-oqbra mbajta u jħabtu fuq sidirhom u jinsinwaw li qed ngħixu f'xi dittatorjat. Intaqbel li l-Papa m'għandux jiġi Malta f'da żmien? Le ma naqbilx, naħseb anzi jekk jerbaħ il-Labor iktar għandu bżonn jiġi f'dal-pajjiż. Aħna nemmnu li t-tabib jiġi. Aħna nemmnu li t-tabib jiġi meta jkun hemm bżonn għax għandu bżonn il-pazjent, mhux hekk? Iżda kif jgħid il-Malti, is-skit tal-approvazzjoni jew in-nuqqas ta' kundanna jew skuża għad-dikjarazzjoni ta' Bernard Grech mhux biss ittarrax, iżda jfakkar fl-attitudni arroganti tal-esponenti nazzjonalisti tal-passat li reġu sabbu posthom fil-Partit Nazzjonalista. Esponenti li jaraw in-nies dubbien u li għadhom jemmnu li għandhom xi dritt divin li jgvernaw. Jekk ħatibqa' b'din l-attitudni tipika mhux biss tiegħek, imma tan-nies kollha illi telgħu fil-ġenerazzjoni tas-Super One li tqallaq. Wedna viżjoni u tagħna illużjoni. Illużjoni ta' kap li hu politikament iddisprat u li jemmen bħal żmien tal-interdett fuq soldati tal-azzar li l-elettorat huwa marit u jkun jeħtieġ il-fejqan jekk fis-26 ta' Marzu jivvota għal Malta flimkien. Għax dan huwa l-frott ta' min iħobb il-poter aktar milli jħobb lil pajjiżu. Fis-26 ta' Marzu, il-passat huwa garanzija tal-futur. L-għażla fidejk, il-futur fidejk.